8 ijiem wara li l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia qal li se jitlob lil Simon Busuttil jissospendi lilu nnifsu mill-Partit Nazzjonalista, spiċċa jċedi għal dak li ried l-Establishment tal-istess Partit Nazzjonalista. Sostnew dan Id-Deputat Laburista Robert Abela u l-Wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri f'konferenza tal-aħbarijiet li żiedu kif dak li għamel it-tnejn Adrian Delia mhux biss reġa' tefa' dubji kbar dwar min tassew imexxi lill-Partit Nazzjonalista iżda tal-li issa għamel tiegħu l-ikbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna. Dr. Abela fisser kif id-diskors kollu ta' Adrian Delia fl-aħħar jiem dwar kif il-Partit Nazzjonalista jrid juri li tgħallem jieħu d-deċiżjonijiet issa ma jiswa xejn. Aktar minn kollox, id-Deputat Laburista innota kif l-emil ta' Delia fl-aħħar jiem kompla jimmina l-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista. Jiena fil-verità nemmen li Adrian Delia firma patt mal-avversarji politiċi tiegħu fih dan il-Partit Nazzjonalista, dak il-patt iffirmah biex minn għalih jiffirma l-paċi u jippreserva l-pożizzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista, fil-verità tassaħħa lill-avversarji tiegħu biex jibdew il-bidu tat-tmiem tiegħu. Il-Web tal-Grupp Parlamentari Laburista qal li huwa ċar li l-Establishment li Delia wiegħed li se jneħħi għadu qed jieħu d-deċiżjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Dr. Camilleri sostna li dan juri kif Delia mhux kapaċi jimplementa deċiżjoni li ħabb bħala kap tal-Partit u deskriva nuqqas tazzjoni mill-Kap tal-Oppożizzjoni bħala eżempju ċar li juri kif il-Partit Nazzjonalista ma tallem xejn mill-aħħar elezzjoni. L-aħħar żviluppi politiċi konfermaw li Adrian Delia mhux kapaċi li jwettaq deċiżjoni tiegħu stess, aħseb wara fl-eventwalità li jkun fdat bħala Prim Ministru kemm ser ikun kapaċi li jwettaq deċiżjonijiet aktar ibsin u wkoll Adrian Delia m'għandu l-ebda awtorità fil-Partit Nazzjonalista u wisq anqas fil-Grupp Parlamentari tiegħu.